Individwi li investew l-eluf ta' euro f'sistema tal-pannelli u li firmaw f'tejn mal-Kooperazzjoni Enel Malta għal ħlas ta' 22 ċentesmu jew 28 ċentesmu, issa qed jirriżultalhom li għall-partijiet mill-units tagħhom mibjuha lill-Gvern qed jitħallsu biss 7 ċentesmi għal kull unit. Dawn l-individwi irrabjata għaliex qed jirrealizzaw lill-Gvern ingannhom għaluna li dan il-prezz ifisser li l-Kooperazzjoni Enel Malta qed tħallas l-istess prezz li jiġi lilha huma mhuma qed jagħmlu ebda gwadan. Dawn il-persuni fissruna li biex huma għamlu s-sistema tal-pannelli kellhom joħorġu investiment ġmielu fid-diversi aspetti tiegħu biex illum fuq il-bjuti u f'partijiet oħra tal-proprjetà tagħhom għandhom is-sistema tal-pannelli. Fost oħrajn huma kienu ffirmaw kuntratt mal-Kooperazzjoni Enel Malta biex kull unit li huma jbigħu jingħataw ħlas ta' 25 ċentesmu jew 28 ċentesmu, jiddependi minn meta sar il-kuntratt. Issa fil-kont tad-dawlu l-ilma li fih hemm il-ħlas tal-Kooperazzjoni Enel Malta, għal dawn l-individwi qed jidher li għal parti minn dawn il-units mibjuha huma qed jitħallsu biss 7 ċentesmi li deskritta minnhom bħala ingann u daħħ fil-wiċċ. Dawn l-individwi privati huma għal kollox urtati b'din il-mossa tal-Gvern, aktar u aktar meta ma saru ebda konsultazzjoni magħhom. Fi ftit kliem dak li qed tagħmel il-Kooperazzjoni Enel Malta fil-konfront tagħhom u ksur sfaċċat tal-kuntratt. F'dan l-abbuż jirriżulta qed jingidmu mijiet ta' Maltin u Awċin li qed jitħallsu b'rata ferm u ferm anqas.